Fis-sajf, meta l-iskejjel jagħlqu l-bibien u r-rutina tinbidel, il-kotba jistgħu faċilment jitwarbu. Għalhekk, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tkompli bil-ħidma tagħha anke f'dan l-istaġun, fosthom permezz ta' programmi għal tfal illi għadhom qed jitgħallmu jaqraw u jiktbu. Għal dawk it-tfal li ma jafux jaqraw u jiktbu, nibqgħu għaddejjin bil-programm ta' Reading Recovery li huwa l-tfal tat-tieni u tat-tielet sena, ġifieri tfal bejn 6 u 7 snin, u rġajna mill-ġdid id-darba għamilna wkoll il-Klabb Naħla. Reading Recovery jsir ma' tfal b'mod individwali, filwaqt li Klabb Naħla jsir fi gruppi żgħar ta' 5-6 studenti. Dan huwa mifrux ma' Malta u Għawdex kollu. Madankollu l-ħidma tal-Aġenzija ma tifukax biss fuq dawk li jkollhom diffikultajiet. Għadd ta' programmi għandhom lan li jgħinu l-tfal jiskopru l-qari bħala attività divertenti, anke billi jaqduh mal-isport, mad-drama u ma' esperjenzi barra mill-klassi. Fosthom minn bil-qari u l-kitba niskorja, maħsuba għal tfal li jħobbu l-futbol, iżda jkollhom bżonn ftit aktar inkoraġġiment sabiex jaqraw. Esperti fil-litterizmu u fil-futbol jaqdu l-qari ma' eżerċizzi fiżiċi u lob bil-ballun. Programm ieħor jaqgħad il-kotba mad-drama bit-tfal jirreċtaw siltiet bil-għan li jitħajru jaqraw u jiktbu aħjar. Il-qari jinħareġ ukoll barra mill-klassi permezz tax-xalati ta' kitba tfal u l-ġenituri. Wara attività fil-Mużew tal-Avjazzjoni, fit-19 ta' Settembru ser issir attività oħra fit-Tempji tal-Ġgantija Għawdex, b'kitbiet marbuta mal-istorja u l-arkeoloġija tal-post. U fost l-aktar inizjattivi li jintlaqgħu tajjeb fis-sajf hemm Aqra id-dar jew Read at Home. Ikunu jistgħu jordnaw biex jisselfu kotba u jinġabulhom id-dar. Kotba mill-età ta' tfal xkejknin ta' 3 snin sa tfal sa 16 sena. Kull ma jridu jagħmlu jimlew formola jew saħansitra bil-eċemplu u aħna għandna n-nies apposta li jibqgħu għaddejjin ukoll fis-sajf li iwaslu il-kotba d-dar. Tista' tieħu kotba bil-Malti u tista' tieħu kotba bl-Ingliż, hemm katalgu online, kollox b'xejn, iżommu mal-numru ta' ġimgħat, sa 5 ġimgħat u mbagħad terġa' tordna kotba ġodda oħrajn nieħdu l-kotba li tkun inti qrajt u nagħtuk pakkeġġ ġdid. Minkejja li l-iskejjel ikunu magħluqa, numru ta' libreriji fl-iskejjel medju u sekundarji jibqgħu miftuħin bis-saħħa tal-għalliema librara. Ma dawn jiżdiedu l-libreriji pubbliċi f'Malta u Għawdex. F'kollaborazzjoni mal-libreriji pubbliċi, il-Kunsillu Lokali, Project Green u Ambjent Malta, jiġu organizzati wkoll sessjonijiet ta' qari f'libreriji, ġonna, parks u postijiet storiċi. Ramjej minn 0 sa 3 snin jew tfal oħrajn, tajjeb, għandna seħer l-istejjer minn 4 sa 7 snin u gost il-qari minn 8 snin sa 11 sena. Jisimgħu storja li qiegħda tinqara, imma għal gost ikun hemm mistoqsijiet, ikun hemm xi daqsxejn kant ukoll kanzunetti marbuta mal-kotba li jkunu qegħdin jaqraw. U xi daqsxejn anke sfin u moviment. Minn barra li tqassam il-kotba fil-klassijiet u fil-libreriji tal-iskejjel primarji, medju u sekundarji, l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu toħloq u tippubblika wkoll il-kotba tagħha. Lan jibqa' li l-qari ma jkunx meqjus biss bħala parti mix-xogħol tal-iskola, iżda jsir drawwa pjaċevoli illi ma taqafx meta jibdew il-vaganzi tas-sajf.